Mela, ftit momenti wara li spiċċa il-Grand Prix tal-Bahrejn l-ewwel tal-li għalli kellna fil-bidu ta' dan l-istaġun nistgħu ngħidu hekk illi jekk konna qed nistennew dwell bejn Hamilton u Verstappen dan id-dwell ma ddiżappuntax il għaliex rajna ġlieda sal-aħħar bejn daw iż-żewġ sewwieqa għalkemm imbagħad eventwalment kien is-Surwiċ u mhux il-Max illi rebaħ dan l-ewwel Grand Prix tal-istaġun. Kien hemm ukoll attentat mill-Olandiż lejn l-aħħar meta t-terz ta' Hamilton kien waslu lejn biex jispiċċaw iżda Verstappen għamel żball iva qabeż il-Hamilton imma mhux bil-mod regolari illi kellu jaqbżu fil-fatt kellu jċedi postu lura skont l-ordnijiet li ġew mogħtija mir-race control. Rena wkoll Verstappen wara t-telqa jistaqsi għalfejn ma ħallewniex ngħaddi u kienu japplikaw li l-penalità ta' 5 sekondi. Ta' fl-Akmex ir-regolamenti huma li huma. Bottas kellu tielet post kwiet, nistgħu ngħidu hekk, spiċċaw wkoll seraq il-leb veloċità t-tiġrija minħabba dak il-pit stop tardif li għamel biex ukoll neħħa punti ieħor lil Verstappen u mill-bqija nistgħu ngħidu hekk McLaren job done, Norris ir-raba, Ricciardo is-seba, spiċċajna l-aħjar mit-timijiet l-oħra la volja kellna lil Perez u Leclerc li bdew ituna ftit tal-inkwiet, speċjalment fl-ewwel parti tat-tiġrija ma mbagħad kif is-sitwazzjoni tal-pit stops is-settiljat, Lando is-settilja u żamm il-vantaġġ kellu bżonn biex spiċċajna raba' volli bidu mill-aktar sodisfaċenti għaż-żagħżugħ Ingliż fil-Grand Prix tal-Bahrejn li għadu kemm intemm. Ricciardo spiċċa s-seba'. Ħankun onest. Għada, nagħmel parentesi żgħira fuq hekk. Ħanħalli għal għada, ħatidu li għada sejġri, għada se jkun hemm artiklu fuq is-sit uffiċjali fejn fih ser nibda nillonċja l-Antopagelle, il-paġelle tiegħi ta' sewwieqa għal kull tiġrija. Il-format huma se nispjegaħulkom għadha fuq l-artiklu li se joħroġ għall-ħabta ta' 3 wara nofsinhar. Efimni, ninsab kemm xejn ddiżappuntat ħanajtek mill-riżultat ta' Danieli imma ejja ħanieħduha fil-pożittiv. Spiċċa fil-punti ejja ntuħ ċans ħajissetilja għaliex nemmen li once illi Danieli jaqbad sejretina pjaċir żgur kif edna Leclerc spiċċa s-sitta, Perez spiċċa l-5 tiġrija pożittiva wkoll għall-Messikan wara li l-isfortuna reġgħet sawtitu u kellu xi problemi fl-steering beda mill-pits mill-aħħar għal-5 naħseb li huwa riżultat li għandhom fejn jkunu sodisfatti il-fans ta' Sergio Perez. Sewwieq li kellu telqa tajba wkoll kien Yuki Tsunoda li spiċċa fid-9 post. Fid-debut tiegħu kellu wkoll il-Ġappuniż spiċċa fil-punti, ġielet ħafna ma' Stroll tal-Aston Martin li eventwalment spiċċa l-10. Jiġifieri naħseb li kien riżultat tajjeb ħafna u debut eċċellenti għal Ġappuniż. Debut staġjonali diżappuntanti għal Pierre Gasly illi kellu inċident fil-bidu tat-tellieqa u eventwalment kellu kuntatt ma' Ricciardo illi bis-saħħa tiegħu Gasly tilef in-nose cone u spiċċa mar lura fil-fatt il-tiġrija il-Franċiż eventwalment ma spiċċaħiex. Sew oħra li ddiżappunta kien Sebastian Vettel illi spiċċa l-15, George Russell qabżu wkoll fuq il-Williams u dik it-sejżelot fuq it-tellieqa diżappuntanti illi kellu Vettel. Meta nħarsu lejn il-klassifika issa ovvjament il-punti huma se tarawhom fis-sigla finali, però ħaniffokaw fuq il-gwerra t-tielet post li qed jiġi okkupat mill-McLaren għandna 18 punt minn din it-tiġrija, riżultat sodisfaċenti, 6 punti vantaġġ fuq il-Ferrari għal daqstant bidu tajjeb u wieħed jittama illi fil-Grand Prix li jmiss li se jkun 3 ġimgħat oħra ġewwa Imola dan il-vantaġġ ikompli jinbena għaliex ukoll taf tkun possibilità ta' rebħ away hekk kif il-Ferrari din is-sena ser ikunu hemm żgur u dan it-tmiem il-ġimgħa kien il-prova ta' dan kollu. Mela, il-video ta' reazzjoni ħareġ il-lejla, ir-riżultati ser tarawhom ukoll fis-sigla finali. Mill-bqija min-naħa tiegħi nistedilkom li għada l-ħabta ta' 3 ser joħroġ l-Antopagelle ta' dina il-Grand Prix fejn fiha jien ħanażel 10 sewwieqa u ħantihom il-marki minn 10 sa 1 jew minn 12 sa 1 il-format
għad irrid nikkonfermah u s-sewwieqa l-oħra ovvjament mhux se jiġu kkunsidrati iżda ser niffoka fuq 10 biss. Probabbilment jekk se nagħmilha minn 10 sa wieħed, is-sewwieqa l ħafna minnhom li nista' nikkunsidra ifisser li se jkunu qed jieħdu l-vot ordinarju ta' vot 6. Bil-bqija l-appuntamenti tiegħi magħkom fuq YouTube se jkun għal nhar il-ħamis li ġej, nhar il-ħamis li ġej fit-8 għall-programm l-intervista fejn fih ser nitkellmu fuq il-UEFA Europa League għal daqstant inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik klik klik. Segwu wkoll il-paġni ta' Facebook u s-sit uffiċjali tagħna għal iżjed kontenut ġurnalistiku. Kif tistgħu minn dan kollu bħalma ngħidilkom għamlu li xjatin tridu. Il-kumplament tas-sara tat-tajba ħbieb.